Waqt il-ftuħ ta' edizzjoni oħra ta' Playcon, kif ninsabu ftit tal-jiem biss il-bot mid-diskors tal-budget tas-sena 2026, NetNews staqsal il-Ministru għall-Ekonomija jekk budget ta' kwalità mwiet fil-budget tas-sena l-oħra sarrafx fi kwalità ta' ħajja ħjar għall-poplu Malti Wawċi. U fit-tweġiba tiegħu, Silvio Xkembri tanta jaħrab mid-domanda billi saħaq li l-iGaming huwa ta' kwalità madankollu din hija biss niċċa waħda u speċifika li ċertament ma taffettwax lil maġġor parti tal-familji. Għaldaqstant saqsejna b'insistenza jekk jaħsibx li għandna kwalità ta' ħajja aħjar. Bil-Ministru jgħid li għatfadal fejn isir ix-xogħol u qal li hemm lista twila skontu ta' tributi fejn il-Gvern wera kwalità matul din is-sena. Il-kwalità l-ħajja hija terminoloġija wiesa ħafna li taffettwa kull settur. Nistantik multiple examples kif il-kwalità l-ħajja tiebet. Madankollu fost diversi sfidi u problemi li qed jaffaċċja l-poplu qalb traffiku, infrastruttura dekadenti, ineffiċjenza, sptari li mhux ilaħħaq ma' żieda fil-popolazzjoni u nuqqas edukaturi, hemm ukoll il-kriżi ta' dranaġġ fil-baħar. L-ex-Ministru Evarist Bartolo fuq il-medja soċjali fl-aħħar jiem saħaq li l-bajja ta' San George qed issejr l-ar bajja f'pajjiżna minkejja li sa 2013, ġewwa fi żmien ta' Gvern Nazzjonalista, kienet fost l-aħjar. Mistoqsi dwar din il-Ministru Silvio Xkembri qal li hu il-Ministru tal-Ekonomija daqs li kieku bajja f'dan l-istat mhux se tkun qed taffettwa l-ekonomija. Bartolo saħaq illi żieda fil-popolazzjoni effettwat il-kwalità tal-baħar għax żdiedet il-kontaminazzjoni tal-E. coli meta ifur id-dranaġġ fil-bajjiet, għal kuntrarju tal qed jgħid il-Gvern ta' Roberta Bela. Bil-Ministru Xkembri jisħaq illi fuq l-isqarrija ta' Bartolo qed jgħid illi dil-bajja se tkun l-ar waħda u ma jaqrax il-futur. Matul is-sena li ġejja l-kwalità tal-baħar fil-bajja ta' San George se tmur lura bħal tal-ar bajja li għandna f'Malta l-lawm il-bajja tal-Balluta. U ovvjament hawnhekk imbagħad jekk fil-każ żieda fil-popolazzjoni u fil-kontaminazzjoni. Tgħid matul is-sena li ġejja? Se tkun l-ar. Qed jaqra l-futur, jiena m'għandix dik il-kapaċità. Ġifieri jekk qed jgħid matul is-sena. Matul is-sena mbagħad qed jgħid matul is-sena d-dieħla tkun l-ar. M'għandix dik il-kapaċità li naqra l-futur jiena jiddispjaċini. Francesco Catania, NetNews.